taħt xemx tiżreġ fil-Jum Nazzjonali għall-Isport, tfal minn diversi skejjel primarji minn madwar il-pajjiż ingħaqdu fil-Marsa Sports Ground biex jieħdu sehem fin-National Sports Day. Din l-Sports Day maħsuba biex trawhem lit-tfal bin-namra għall-Isport ġiet organizzata mill-Ministeru għall-Edukazzjoni, l-Isport, iż-Żgħażagħ, ir-Riċerka u l-Innovazzjoni u taħt il-patroċinju ta' Dr Lydia Abela, MART il-Prim Ministru. It-tfal kellhom l-opportunità li flimkien mal-għalliema tagħhom jippruvaw diversi tipi ta' sport differenti. Dan fil-waqt li Dr Abela, l-Ministru Clifton Grima, il-Kap Eżekuttiv ta' Sport Malta u diversi rappreżentanti minn Sport Malta kellmu l-tfal preżenti u anke labu magħhom. Mart il-Prim Ministru tkellmet dwar l-importanza tal-isport, speċjalment sa minn età tenera, hekk kif l-isport iwassal għal valuri tajba bħalma huma ir-rispett u l-inklużjoni. Il-Ministru għall-Isport Clifton Grima spjega eżatt tinkludi fiha din l-attività u kif hemm il-ħsieb li din tibda tkun appuntament annwali, hekk kif mhux biss servi ta' attività sportiva iżda wkoll biex tippromuovi l-isport. Il-Kap Eżekuttiv ta' Sport Malta saħaq li din il-ġurnata għandha tkun waħda li fiha wieħed jagħmel l-aktar sport u attività fiżika. Sport Malta għandha wkoll diversi inizjattivi marbutin mal-promozzjoni tal-isport u l-attività fiżika, fosthom il-kampanja #BeActive u l-Ġimgħa Ewropea tal-Isport. Dan fil-waqt li l-Ministeru rispettiv wettaq investiment massiġġ f'dan is-settur.